ניתוחים אורנג'לי איש שלום פתיץ בפיל אל פוק מנטל קצתה אל ביזופי משם הוא איפה מלבות מי שיזום אל מרטולה פרנצתה su benestant melkbar allaja firluk hem ken raġel sew miskin kultant u arrab sol tal-fqar darba martu tqum maħsuda f'nofs tal-lejl u għajr s-sodda kies ħamassi bxejn imbat l-istoria inta sit in-nies ħasbet li kien miet u tgħidx kemm iffinta lajkiet fuq u tgħidx kemm talab l-arċibriet biex jinħafru l widnu bit u organizza ġabra żgħira għal ruħu. Jgħidu kien raġel jgħix l-hawn beda ħajja ġdida l-bogħod minn dawn. Familja oħra anki identità mingħajr ma ħadd kien jaf il-verità darba martu tqum maħsuda f'nofs tal-lejl rikordju tiegħu fadal biss id-dejn imbagħad l-istorja inti sit in-nies ħasbet li kien miet u tgħidx kemm iffinta lajkiet fuq u tgħidx kemm talab l-arċibriet biex jinħafru l widnu bit u organizza ġabra żgħira għal ruħu. Dwar ir-raġel li kien jgħix l-hawn li kulħadd ħaseb li kien hemm jew miet l-istorja nafa jienu issa int qis li somm għalik dan is-sigriet. Li laqas intek tispiċċa korażol, vera tal-tfija l-istorja. Vera, ġbitek. Il-lami, vera sekk. Ħajer fawni għal-marċ ta' għanu. Iwa, imma ħej, imma tamtax il-dawk ta'. Ma naħseb li jifil-ħuni. Għalja jifil-ħuk, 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 Proset, korażol. Ġbitek, vera. Vera, helwa. Ekki, għax ħagġa sabi, ħanka li namlu kanzunetti bil-Malti, għax ħafna drabi qed inkantaw dejjem bl-Ingliż u jisu l-lingwa Maltija ninsewha xi ftit. Huma sbieħ ħafna inti fil-fatt rixt album sħiħ u xek dawna il-kanzunetti, kull kanzunetta hemm storja fi aktib tom inti. U li fihom naħseb partikolari huwa li pereżempju din il-kanzunetta fi anka setting Malti, jiġifieri l-ambjent li qiegħda fih huwa r-raħal tipiku Malti. Ġifieri dik hija xi ħaġa li naħseb tolqot il-widna aktar mill-li orajt, il-lingwa twassal messaġġ. L-istorja xi ħaġa li nħossuha f'qalbna, xi ħaġa li qed ngħixu bħala Maltin. U naħseb għalhekk qed jintlaqgħu tajjeb dawn il-kanzunetti, ġifieri qed neħu gost li qed toġbok ukoll. Vera vera ġbitni, biss qed nidrom hemmhekk vera ġbitni qed vera tħalt fiha l-istorja. Ma kelli qabd titnib qani sema għaddejja bl-istorja hekk qed tirrakkonta vera sabiħa. Fuq x'inhuma l-kanzunetti l-oħrajn hemm diversi u xejn. Hemm minnhom li huma kanzunetti nostalġiċi li jitkellmu dwar it-tfulija pereżempju dwar waħda popolari ħafna hija fid-dar tan-nanna, titkellem dwar l-ambjent tan-nannit u dik id-dar tipika Maltija li kienet tilqana meta konna żgħar. Imma matemm oħrajn anke fuq l-imħabba, hemm din partikolari li titkellem dwar l-istorja fraħal. Imbagħad hemm pereżempju kanzunetta dwar prostituta dwar mara ta' triq, jiġifieri t-temi jmissu affarijiet li mhux soltu narawhom fil-kanzunetti, mhux dawk il-kanzunetti romantiċi tas-soltu. Interessanti ħafna. Proset ħafna, kważi kontat li bieħ li ħadd tagħmel fatta lik, ħadd peċir li ġejt naturalment tkanta disk isma' inti qed tieħu break issa ġifieri kif qed tqatta' s-sajf.
Et niprofa nistrih, nasib l-ewwel sajf ta' ħajti li nixtieq nistrih u nagħmel dak l-affarijiet li jogħġbuni. Tmur tgħum. Eh, mur nagħmel l-affarijiet artistiċi għax jiena matul is-sena ma jkollix ċans nagħmel. Preżempju nikteb il-kanzunetti ma jkollix ċans. Jkollix ċans ħafna għall-karriera tal-kant, inħobb inpinġi ħafna. Vera taf tpinġi wkoll. Mhux naf inħobb huwa. Jiena nħobb ma vera ma nafx. Totalment disastru. Titti prova. Nipprova kemm il-darba m'għandix dik l-arti fija. Allura nara l-art nara artisti oħra xi jkunu pinġew u napprezza naturalment. Ek, dik importanti wkoll. Fri li tkun taf tapprezza l-art hija importanti ħafna. Nirringrazzjak minn qalbi tal-li ġejt hawnhekk. U proset hawn atmosfera vera sabiħa, jiġifieri qed jirnexxilkom toħolqu l-atmosfera tas-sajf. Grazzi, korażon. Naturalment nawguralek illi kollok sajf mill-isbaħ għax hekk ixraqlek. Grazzi, korażon. Grazzi, grazzi ħafna, grazzi ħafna, korażon. Mela.